inti qed tiġi akkużat biex ngħidlek in the public domain illi inti qed tonqos milli tressaq dawn in-nies. Ġifieri għaliex jekk kien hemm direzzjoni mill-maġistrat inkwerenti li kienet jgħid isma' dawn hemm biżejjed fatti li jiġu investigati, għaliex ma ġewx investigati? Għaliex qed tiġi akkużat bit-kaxkir tas-saqaj? Jiena diġà akkużat ħafna affarijiet. Jekk titlaxxemx torti, jekk tagħmel ix-xita torti wkoll. Kienet din ir-reazzjoni tal-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffa meta ġie mistoqsi mill-Professur Endru Azzopardi rigward l-iskandlu tal-Bank Pilatus, każ serju li ilu jkaxkar snin sħaħ. Il-Kummissarju jibqa' jfarfar fuq l-Avukat Ġenerali biex jiġġustifika n-nuqqas ta' azzjoni. Wara dawn il-kummenti tal-Kummissarju tal-Pulizija, il-kelliem għall-Ġustizzja Carola Aquilina f'isem il-Partit Nazzjonalista saħaq li l-Ministru għall-Ġustizzja ma jistax jibqa' aktar ċas quddiem id-deċiżjonijiet ħżiena li ħadet l-Avukat Ġenerali fl-iskandlu tal-Bank Pilatus. Minħata ħalla da Repubblika qalet li din l-intervista tal-Kummissarju kienet waħda patetika hekk kif Angelo Gaffa u Victoria Buttigieg spiċċaw waħlu f'xulxin fuq Pilatus minflok jieħdu azzjoni. Him minnhom il-Kummissarju konferma direttament li l-ex Prim Ministru Joseph Muscat għadu qed jiġi investigat u anke hawn ħadd ma jaf x'azzjoni qed tittieħed. Intant, fl-intervista Angelo Gaffa qal li sal-aħħar Ottubru inħarġu l-fuq minn 1000 akkuża rigward nuqqasijiet li jiġu innutati fil-toroq tagħna. Fosthom sewqan perikoluż, sewwieqa mingħajr liċenzja u sewwieqa taħt l-influwenza tal-alkoħol. Dan ifisser li din ir-rata diġà qabżet dik tal-2017 li kienet tlaħħaq id-939. Meta tkellem dwar il-bodycams li ddaħlu fl-aħħar xhur, Angelo Gaffa qal li s-sena l-oħra minħabba dan l-apparat il-korp rat tnaqqis ta' 35% f'każi ta' vjolenza fuq membri tal-pulizija.